F'dan iż-żmien straordinarju huma ħafna l-ħaddiema li qed jingħataw il-faċilità li jaħdmu mid-dar biex jipproteġu lilhom infushom u lil familthom. Mhux l-istess jista' jingħata għal dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa li għaddejjin b'ħidma lejl u nhar biex ikunu ta' servizz għall-poplu Malti Wawċi. Bħala ringrazzjament u apprezzament lejn ix-xogħol siewi li qed jagħmlu l-ħaddiema tal-isptar b'dedikazzjoni bla preċedent, iż-żgħażagħ Azzjoni Kattolika taw ir-residenza tagħhom f'Birkirkara għal dawn in-nies li bħalissa mhux tintuża minħabba l-imxija tal-COVID-19. Il-President ta' ZAK, Roseanne Buħaġar, stqarret li din hija biss xi ħaġa żgħira ħdejn lejnuna kbira li diversi ħaddiema qegħdin jagħtu quddiem l-isfida tal-COVID-19. Qegħdin jagħmlu opra kbira bħalissa x'qed ipoġġu lilhom infushom f'riskju akbar minna fil-verità x'aħna nistgħu nqogħdu id-dar kemm jista' jkun u mitlubin li nagħmlu hekk b'mod sikur, iżda dawn in-nies xorta huma mitluba li jmorru għax-xogħol. Irrikonoxxiet li dawn il-ħaddiema qed jagħtu sehem imprezzabbli quddiem il-pandemija tal-COVID-19 u għalhekk inħass il-bżonn li huma wkoll jagħtu xi ħaġa lura u jgħinuhom jevitaw kuntatt ma' dawk l-aktar eżis għalihom. Fatt li huma stess qed jiddeċiedu li jinqatgħu mill-familji minn dak li jafu biex ikunu aktar biex anki jipproteġu l-dawk ta' madwarhom hija xi ħaġa hija ġest nobbli ħafna, ġifieri l-inqas ħaġa li stajna nagħmlu u x'hekk li nipprovdu dan il-post għal dan il-bżonn. Għalkemm id-dar ta' Birkirkara tesa' aktar nies qed tilqa' fiha 6 ħaddiema pari passu mal-linji gwida tal-awtoritajiet tas-saħħa. Fost il-ħaddiema li qed jgħixu f'din id-dar hemm l-infermiera Emma Pisani li stqarret li f'dawn il-momenti diffiċli dan il-ġest mitqlu deb qed jgħinu iżommu l-bogħod mill-familji u l-ħbieb tagħhom biex ikunu protetti. Jiena kuntenta immens li sibt il-għajnuna mingħand iż-żakk u l-Azzjoni Kattolika, m'hemmx biżżejjed kliem biex nuri kemm jiena grata lihom f'dan iż-żmien diffiċli li u bosta health workers oħra li qed jgħixu miegħi bħalissa sarħolna moħħna. Biex jagħmlu kuraġġ f'dan il-perjodu ta' tieħ il-qalb, iż-żakk waħlet messaġġ ta' pożittività fid-daħla tad-dar biex huma sejrin għax-xogħol dawn il-ħaddiema jiftakru li dan iż-żmien diffiċli se jgħaddi wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.